Deskritta bħala suċċess l-ewwel edizzjoni tal-Gozo Alive li tellet fi tmiem il-ġimgħa li għadda b'aktar minn 54,000 passiġġier jaqsmu l-fliegu bejn Malta u Għawdex. Avveniment li ġibet lejh l-interess ta' bosta Maltin li ħatfu din l-opportunità sabiex irħewla lejn il-gżira ta' Tletoljiet. Il-Gozo Channel għamlet 184 vjaġġ bejn iż-żewġ gżejjer fejn it-tliet vapuri għabbew mal-14,212 vettura. Il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu Għawċija Joe Muscat fisser it-tmiem il-ġimgħa li għadda bħala wieħed pożittiv. Bil-lukandi kienu mimlijin u tar-restoranti u tal-ħwienet kellhom rispons tajjeb ħafna. Bħala Gozo Tourism Association, il-feedback li kellna mingħand diversi membri tagħna ġejjin minn diversi setturi turistiċi f'Għawdex kien weekend pożittiv. Kien weekend li kien mimli b'numru ta' attivitajiet mifruxa madwar Għawdex kollu, konċentrazzjoni ovvjament fir-Rabat is-sibt filgħaxija, però l-attivitajiet kienu bażikament mifruxa mal-irħula kollha ta' Għawdex, kienu attivitajiet li komplew jagħtu dak il-valur miżjud lill-prodott turistiku Għawċi u l-viżitaturi li kienu fostna kemm dawk barranin kif ukoll Maltin kellhom xalata ta' attivitajiet fejn setgħu iduqu x'kapaċi toffri l-gżira Għawċija. Kien weekend pożittiv u nisperaw li attivitajiet bħal dawn ikomplu jiġu organizzati matul is-sena. Gozo Alive kien madwar il-gżira Għawċija bil-qofol jintlaħaq is-sibt filgħaxija fir-Rabat Għawdex. Mużika mill-aqwa talent lokali fosthom Red Electric, The Travelers, Ivan Grek and Band u l-parteċipazzjoni esklusiva tal-grupp popolari Ingliż Rudimental. Ipparteċipaw ukoll f'Gozo Alive id-diżenjaturi Charles Ron. Il-Ministru għal-Għawdex Justin Caruana qalet li tinsab sodisfatta u tenniet l-impenn tagħha li f'Għawdex jiġu organizzati aktar avvenimenti simili bilan li aktar Maltin u turisti iżuru dan id-djamant f'nofs il-Mediterran. Suċċess enormi għall-ewwel edizzjoni tal-Gozo Alive fejn fit-tmiem il-ġimgħa illi għadda mobilizzajna lil Għawdex b'diversi attivitajiet f'kull parti ta' Għawdex fejn dawk li ġew iżuruna verament kellhom esperjenza unika u sabiħa. Kienet vetrina ta' dak kollu li għandu x'joffri Għawdex u dawk li żuruna kellhom esperjenza tajba, però dawk ukoll li pparteċipaw fiha kienet esperjenza pożittiva immens. Gozo Alive, vetrina ta' Għawdex imma fuq kollox dak kollu li hu Għawċi u dak kollu li kapaċi jiġġenera Għawdex.